Aktar minn 30,000 persuna attendew għall-kunċert ferm popolari tal-Isle of MTV li sar fuq il-fosos tal-Furjana. Kunċert li preżenta l-numru ta' artisti internazzjonali bl-aktar stennija tkun dik għall-grupp One Republic. Fuq il-park interpretazzjoni mill-aqwa anke mid-DJ popolari għal-essom. Malta, we ready? U anke Tom Grennan. Mimi Webb ukoll kienet waħda mill-artisti ewlenin tal-Isle of MTV. Flimkien ma' Delta Kutrem. Dawk li attendew setaw japprezzaw anke t-talent Malti ta' Kevin Paul u l-grupp The Basker. Din kienet il-15 l-edizzjoni ta' dan il-kunċert f'pajjiżna fejn tul is-snin ġew Malta artisti internazzjonali bħala Enrique Iglesias, Lady Gaga, Snoop Dogg, Maroon 5 u Martin Garrix.